Fi Pjazza Kastilja għaddejjin ġmielhom it-tħejjiet biex għada fil-għaxija jiġi ċċelebrat is-suċċess li kellhom l-atleti Maltin fil-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa li din is-sena sar f'Malta għat-tielet darba. Ir-riżultati bla preċedent miksuba f'din l-edizzjoni minn tim Malta ċertament sibqgħu imnaqxa fil-qalb ta' kull Malti u Awċi li jħobb l-isport b'mod partikolari. Għal dan il-għan il-familji Maltin u Awċin huma mħeġġa jattendu biex ikollhom l-opportunità li jfirħu mal-atleti tal-kontingent Malti u jsegwu spettaklu tologħla kwalità li żgur se jfakkarna fl-isbaħ mumenti ta' dan il-logħob. L-invit għal din l-attività li se tkun blaħlas huwa miftuħ għal kulħadd. Se niċċelebraw flimkien l-unuri u l-kisbiet tal-atleti Maltin. Barra l-logħob tan-nar u l-projezzjonijiet mill-aqwa fuq il-Berġa ta' Kastilja, fost il-protagonisti f'dan l-ispettaklu nsibu lil Lejdin Kassar u Ember Bondin bil-kanzunetta uffiċjali ta' dan il-logħob Shine Your Light. Se jkun hemm ukoll DJ David Kuxkiri u Ziggy li permezz tal-mużika li se jippreżentaw se jassiguraw lejla indimentikabbli għad unur l-atleti ta' tim Malta. Il-kap tal-attivitajiet tal-gvern Aron Zara tkellem dwar ir-raġunijiet għaliex għada l-poplu Malti u Awċi għandu jingħaqad wara l-atleti Maltin u tim Malta. Il-poplu Malti għada tiġi mħeġġeġ u mistieden sabiex jiċċelebra riżultat bla preċedent. Fis-sena 1985 kienet saret l-ewwel edizzjoni tal-logħob tal-pajjiżi żgħar. Dakinhar Malta rebħet medalja waħda. Illum l-2023 u propju għada se nkunu qegħdin niċċelebraw il-kisba ta' 97 medalja li l-atleti tagħna rnexxielhom jiksbu fl-aħħar edizzjoni li ġiet organizzata ġewwa pajjiżna. Għalhekk inħeġġeġ lill-poplu Malti u Awċi biex għada niċċelebraw lill-atleti tagħna, niċċelebraw is-suċċess illi jagħmlu tkun opportunità sabiħa illi għada nilqgħu lill-atleti tagħna f'din il-pjazza, Pjazza Kastilja sabiex festa għall-familja kollha niċċelebraw dan ir-riżultat tant misħoq illi tant u tant l-atleti tagħna ħadmu għalih.